iż-żmien kompla għaddej u waslet is-sena 2011. Bdiet sena amministrattiva oħra bi sfida kbira, dik illi b'impenn kbir nagħmlu minn kollox sabiex inżommu l-istess livell tas-sena 2010. Il-koll niftakru l-20 sena mit-tqejt tal-ewwel ġebla tal-faċċata glorjuż ta' dan il-gażin. Faċċata li ġiet maħduma mid-dilettanti ċinturanti ta' dak iż-żmien illi llum saru kolonni kbar f'dan il-gażin u se jibqgħu jiġu mfakra fost l-ikbar pedamenti fl-istorja ta' din l-għada. Jekk l-laqda tkun immexxija minn President ħabriki u lest li jagħmel kollox għall-laqda tiegħu, ifisser li din tkun miexja fit-triq it-tajba, bħalma miexja laqda mużikali Marja Assunta. Din is-sena qed jiġi ċċelebrat l-anniversarju tal-25 sena presidenza mill-President is-Sur Tony Mangione. Matul dawn is-snin li ilu jmexxi din l-laqda, kulħadd jaf x'passi ta' ġgant għamlet u saret fost l-ikbar għaqdiet ġo Malta kollha. Għal kull sena fl-aħħar ġimgħa ta' Ottubru, il-Gudja jilbes l-isbaħ libsa tal-armar kif jixraqlu u kull ma jmur qiegħed dejjem jiżdied. Din is-sena tat bidu għal proġett ieħor, dak ta' triq tal-gażin li jikkonsisti f'set ta' 6 trofej kompluti bil-bandalori u l-bnadar. Tkompla x-xogħol fuq il-pilandri u l-irħam tal-pjazza li ġifdat fidejn li mallem Leli Mikallef. Kif jista' kull partitarju ċinturant inneħħi minn qudiem għajnejh is-sena 2000 meta fil-Gudja ġie mżanżan wieħed mill-isbaħ pjanċiri ta' Malta. Il-pjanċir Meravilja. Reunite
Din is-sena ġiet imżanżna l-ewwel brazza minn set ta' 13 li se jikkumplementaw dan il-pjanċijiet. You're the land across the sea. You're the guide when I lose my way. Kien f'Mejju ta' din is-sena li għal darb'oħra l-Kamra tan-Nar Our Lady of Consolation reġgħet ħadet sehem fil-Festival Nazzjonali tan-Nar tal-Ajru li jsir ġewwa l-Port il-Kbir u klassifikat fit-tieni post. Ta' min jgħid li fis-sena 2009 ħarġet rebbieħa fil-kategorija tal-Beraq Pro. Din il-Kamra tan-Nar baqgħet għaddejja bix-xogħol kontinu tagħha sabiex ġimmatejn wara li klassifikat fit-tieni post fil-Festival Nazzjonali tan-Nar tal-Ajru kien imiss issa li terġa' tieħu sehem fil-Festival Nazzjonali tan-Nar tal-Art li bħas-sena 2009 din il-Kamra reġgħet rebħet dan il-festival it-tieni darba konsekuttiva. Xogħol li ġie msarraf f'unuri kbar għal din l-għaqda kif ukoll għal dan ir-raħal li se jibqgħu imnaqxin fl-istorja. All that I found in you is more than I ever bargained for. You're the song I want to hear. You harmonize every day and life goes by. Without you, sun won't shine. Without you, sun won't shine. Without you, sun won't shine. Without you. Dina ma kienx sena faċli, biss fil-momenti ta' diffikultà kulħadd ingħaqad sabiex f'sens ta' responsabilità noħorġu mis-sitwazzjoni u hawnnu l-kobod veru ta' din l-għaqda. Dejjem konna mejjuna minn omna tas-sema. L-om li dejjem ħarsitna kemm fit-tajjeb u kemm fil-ħażin. Il-patruna tal-Gudjani kollha. Issa sar bix-xieraq li dan ix-xahar jinżamma lik biss u kulħadd japprezza l-imħabba tagħna lejk biex ta' kull sena nagħmlu lek festa kif tassew jixraqlek.
O Marija, Om tal-konsolazzjoni, All-oġbu jaħtrekom tagħna biex bil-farax tiegħek tfarraġna fost it-tiġrib tad-dinja u twassalna fil-għena tas-sema. Ħares lilna wliedek minn kull tiġrib u wara mewtna ħudna miegħek. O twajba Marija, Om il-farax tagħna, għax hemm tassew niksbu l-akbar konsolazzjoni tagħna. Viva l-Madonna taċ-Ċintura!